ser jiġi mwassal bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. All right, Antonello. Antonello bada jsalmilkom jagħtikom merħba 43 programm mis-sensiela botta u risposta fejn il-lejla naraw qegħdin full panel ukoll u fejn niddiskutu l-kampjonat POV Challenge li ser jibda ġimgħa d-dieħla appuntu. Kif qegħdin taraw ukoll illum tliet klab oħra rappreżentati fuq il-panel imma qabel xejn nagħti merħba lill-mistieden residenti Roberto De Brincat. Roberto, l-ewwel net insellimlek. Sellimlilek Antonello, l-mistiedna li għandna ma kollha tisegwuna. Qabel ma nibdew però nintroduċu l-mistednin, 30 sekonda biex nitkellmu qed nitkellmu fuq il-futbol lokali rigward ir-rebħa li Malta kisbet il-bieraħ kontra Ġibilta gol ta' Joseph Imbong, rebħa fil-fema tiegħi meritata. Dejjem huwa ta' pjaċiru li tin Malti jikseb rebħa l-lavorja forsi l-avversarju mhux xi wieħed daqshekk ta' reputazzjoni kbira, però ovvjament dejjem jagħmel kuraġġ li tim Malti jikseb rebħa fuq livell internazzjonali. Nisperaw ovvjament fil-lob li jmissila fit-tim nazzjonali jikseb pożittivi ħalli forsi nkomplu wkoll fuq ix-xejra li kellna qabel taħt it-tmexxija ta' Davis Manġa. Tajjeb, mela, issa nġu kol biex nintroduċu il-mistednin li għanna il-lejna fuq il-panel li huma il-team manager ta' Pieta Hotspurs, Josef Borg, għanna l-Henk Farrugia, membru tal-Kumitat tal-Marsa u l-Levi Gallia, ta' St. Joseph li minnaw il-ringrazzja tal-lejla għal-program jinaħdu maħna għal dan il-program. Fakkarkom li kun min jintervjeni maħna il-lejla għandu l-faċilità li jagħmel dan billi jidħol fis-sezzjoni li għandna miftuħa tal-kummenti u wkoll jgħid tiegħu fuq dak kollu li qegħdin niddiskutu l-lejla. Biss qabel xejn l-istippett ta' introduzzjoni għall-editorjal ta' Roberto De Brincat. Roberto, l-editorjali kjoġbok? L-lum ħan nitkellmu fuq kampjonat li normalment matul dawn l-aħħar snin naqas kemm konti insegwi dejjem ikun wieħed bilanċjat. Kampjonat li ma tistax tgħid li ma timijiet ħajċċelinġaw għal promozzjoni li ma timijiet ħajirriskjaw li jiġu relegati. Naħseb illum għandna 3 rappreżentanti jew aktar klabs li ovvjament għandhom ċertu livell ta' esperjenza f'dan il-kampjonat ħadu sehem fih kemm il-darba. U jien personalment nistenna li jkun wieħed bilanċjat, ovvjament hemm timijiet bħalma diġà smajna l-ħaltar xi ħansimgħu aktar quddiem fil-programm li għandhom l-ambizzjoni prinċipali tagħhom li jisfidaw għall-promozzjoni. Ovvjament nistenna li jkun hemm logħob interessanti, forsi anke daw il-klabs jagħtu ċans in-numru ta' żgħażagħ li jieħdu l-esperjenza fuq livell ta' senior level. Manka eventwalment jekk jirnexxielhom jagħmluha fil-kampjonat Premier jkun diġà ħadu sena esperjenza jilagħbu mal-ewwel tim u nisperaw li jkun kampjonat sabiħ u kampjonat interessanti għal dawk kollha li jsegwuh. Ukoll Roberto tajjeb ukoll nagħtu naqra ħarsa lejn min huma s-16 tim li se jieħdu sehem fil-BOV Challenge League fl-istaġun li ġej. Qed intaraw ukoll il-grafika, it-timijiet huma attart f'Kura United, Lija Athletic, Luqa St. Andrews, Marsa, Melita, Sida St. Joseph, Pieta Hotspurs, Sengli Athletic, St. Andrews, Suri United, Taxin Rainbows, Zabba St. Patrick, Zebbuċ Rangers, Zejtun Corinthians, u Zurri. Infakrukom illi Zabba St. Patrick, Sengli Athletic, Sida St. Joseph u Luqa St. Andrews promossi mill-kampjonat nazzjonali amatorjali tas-sena li għaddiet fil-waqt li Pieta Hotspurs u Zebbuċ Rangers ġew relegati mill-kampjonat POV Premier tal-istaġun li għadda.
Mela, nibda bil-qabel xejn sellem u nirringrazzja l-membri tal-panel li lejla naqdu għal dan il-programm. Xtaqt bil-qabel xejn nisma' ftit minn għandkom min huma l-ambizzjonijiet tal-klabb rispettivi tagħhom għal dan l-istaġun jekk jogħġobkom. Jista' jibda Josef u mbagħad Erik u mbagħad Neville. Grazzi Antonello, grazzi tal-istedina, sellem il-mistednin u s-semmija tal-program. Ifimni, l-ambizjonijiet naħseb ta' kull klab. Jibdew billi l-ewwel ma tagħmel tipprova s-salva. Mbagħad hemm l-ambizzjoni l-oħra li tiġi mal-ewwel sitta. Il-kampjonat tal-First Division huwa jbes ħafna kif jaf kulħadd, dejjem kien ta' livellu għali ħafna. Li tipprova tiġi mal-ewwel sitta hija tkun waħda mill-ambizzjonijiet. Tilab logħba u timxi minn hemm. Erik, Mela jiena naqbel ma kif qal tal-Pjetà illi l-kampjonat huwa diffiċilissimu. Għalija jiena kulħadd jitlaq fuq livell wieħed. Aħna l-ambizzjonijiet tagħna huma li ħanippruvaw insalvaw kmieni kemm jista' jkun. Armajna tim kompetittiv, naħseb illi għamilna xi akkusti tajbin ukoll. Però dejjem ngħid illi huwa kampjonat diffiċilissimu ħafna illi kulħadd għandu ċans jaqa' u kulħadd għandu ċans jiġi mal-ewwel sitta u jippunta biex jitlaq. Ovvjament dejjem ikun hemm dawk is-600 illi huma naqra ftit iktar superjuri minn klabb oħra għal ħafna fatturi, però naħseb illi bħala kampjonat huwa għalija jien wieħed mill-isbaħ kampjonati li tista' tilgħab fih għax tista' titlef ma tal-aħħar post u tista' tirbaħ ma tal-ewwel post. Esperjenza 12 sena ġiri fil-klabb u dejjem kienet illi tisfel ġili jġibu l-punt imma ta' tamparhom ma jġibux, ġifieri. Ma naħsibx li kien hawn li ma kienu naħseb li huwa ħajkun kampjonat tajjeb ħafna għax kull tim rama u naħseb li ħajkun kampjonat sabiħ, fl-opinjoni tiegħi. Neville, Naqbel eżattament ma li qal Josef u qal Erik, huwa kampjonat diffiċli, tista' tirbaħ ma ta' fuq, tista' tlef ma ta' taħt. Jien laft bħala player, kont bħala player laft f'da divizjoni, issa hija bħala coach, u l-andament tal-first issa kif nafuh Challenge League baqa l-istess. Li ma tistax tgħid ma ħed challenge ma tistax minn ħajkun ma ta' taħt. Żewġ rebħiet tispiċċa ma ta' fuq, titlef logħba terġa' is-super ma tisfel. Minna ħatana t-niprofaw kemm jista' jkun insalvaw għadna tal-għajn, għadna tista' tgħid ġodda f'divviżjoni wara nuqqas ta' 10 snin. Allura kemm jista' jkun irridu nsibu sqajna mal-art biex aħna nsalvaw mbagħad minn hemmhekk tara. Jekk tidħol ewwel sitta tim li jkun għadu kif tella, żgur li ħajkun achievement big, però huwa achievement li huwa naqra diffiċli, però mhux impossibbli. Josef, tibdakom ħaddan diversi players żgħażagħ li tista' tgħid huma l-qalba tal-iskwadra illi bjinsajt jilagħbu dan il-kampjonat. Kemm importanti li jkollkom nursery li sena wara sena tkun kapaċi tipproduċi players illi jkunu jistgħu jagħmlu ma l-ewwel tim eventwalment. Rejna wkoll bidu tajb ħafna illi Pjetà Hotspurs kellkom fil-kampjonat tal-minors. Li wkoll jista' jawgura tajjeb għaż-żgħażagħ illi għandkom li wkoll jistgħu jagħmluhom mal-ewwel tim. Ejja Antonello, Pjetà hija waħda mill-aqwa nurseries tiegħu f'Malta u awtomatikament kull sena jitilgħu numru ta' players illi huma ta' livell tajjeb. Nista' ngħid illi mill-under 15 sal-17 hemm 20 player man-nazzjonal ukoll, ġifieri hija xi ħaġa sabiħa ħafna għal daw iż-żgħażagħ li qegħdin man-nazzjonal u hemm 6 players mill-minors għal kbar. Ġifieri qegħdin man-19 u ma' 21 tan-nazzjonal. Ġifieri overall hemm qisu ma' 26 player li qed jilagħbu man-nazzjonal.
Rigward l-iskwadra, hemm skwadra ta' suwa, average age isa 20 to 23, 21 dak l-ilma. U taħseb li b'din l-iskwadra tistgħu ngħidu hekk. Timmiraw li tiġġieldu għall-promozzjoni? Ifhem, Tapprofittaw hemm anke żgħażagħ promettenti ħafna. Hemm żgħażagħ promettenti ħafna. Ma dawk iż-żgħażagħ akkwistajna 3 players, 4 players ta' esperjenza li ħajkunu qed jgħinu żgħażagħ ukoll. Li fl-aħħar mill-aħħar ħafna minnhom labu fil-Premier is-sena l-oħra. Tajjeb wis. Erik, minnaħa tagħkom marfa mortu għall-esperjenza f'dan il-kampjonat fej qed naraw diversi players li għandhom esperjenza sew fil-kampjonat Premier kif ukoll fil-kampjonat ta' Challenge League fosthom qed jiġuni frasi Amadou Sam, Brendan Muscat, players li biex insemmi tnej partikolari ma huma tnej fost ħafna li jiffurmaw dan it-tim. Minnaħa l-oħra, inti taħseb li dan il-fatt jista' jgħinkom biex almenu ġibu post mal-ewwel sitta, dak il-post li tliftu verament biftit is-sena li għaddiet? Iva ma naħseb illi għamilna xerti importanti għandna bħal Polla Pira, Ruġa, huma plejers ta' esperjenza li labu fil-kampjonat Premier. Għandna lil Augusto Casares li kien mal-Floriana u rebaħ il-kampjonat magħhom ukoll bħala barrani wieħed mill-erba li għandna. Ejja, naħseb illi dis-sena naħseb illi għandna ċans tajjeb illi naħseb nagħmlu għamal ewwel sitta. Nerġa' ngħidlek is-sena l-oħra kien biex li ma kienx l-aħħar ġurnata li tifet San Ġwan u aħna ħadna dro kullhom ieħor għax konna niġu relegati. U l-andament lix nagħmel referenza żgħira konna naħirġin interview illi nista' illum il-klab ħareġ tal-kollox mid-dinjem li kien hemm summon kbar, però llum irnexxinna naqtaw kollox. Hemm il-ground, sports ground, illi huwa standard, ġifieri da ħajswa somma kbira, ġifieri fuq minn 18 miljun da proġett. Nista' ngħid illi id-direzzjoni hija li nagħmlu il-klabb iktar stabbli. L-antan huwa niġu mal-ewwel sitta jekk jiġi ċans tgħidlek mill-ekkiba. Maħna li fi żmien senti konna groundless għandu parkeġġ ta' mit-karozza, ġifieri seating għandu 3000 huwa xi ħaġa li malli kull xaħna li ħajgwadanja ħafna il-futbol Malti. Però nerġa' ngħid il-challenge huwa ġilissimmu. U kif qalu sħabi tista' tirbaħ ġiex u tiġi ma' fuq titlef flobo ġi mbagħad tisfel. Nerġa' ngħid illi l-injuries u l-fortuna jagħmlu differenza. Aktar barranin li għamna. Naħseb ħajkunu wieħed mit-timmijiet li nippruvaw iva niġu mal-ewwel sitta. Mela, daħlilna wkoll messaġġ qabel ma mmorru għal Neville mingħand Brady Buġejja fejn qed jgħidilna Broderick Briffa naħseb għalik Josef. Ollej tu żgur average age, apparti l-età jibqa' l-ġentra futbol lokali u janna jkun ta' motivazzjoni għal daw iż-żgħażagħ u mbagħad ikkummentaw fuq il-format li ħan niddiskutu fit-tielet parti. Josef, kien dak xi twieġeb għal Le, kif qed qabel hemm ħafna żgħażagħ u żidna 4 players ta' esperjenza u players ta' esperjenza tidhom bil-fors biex tilaf dak il-liku. Imma hemm ħafna 90% tal-iskwadra kollha 22, 20, 21 dak l-ilma.
Tajjeb wis, mela, Neville, ħanġi naqra lik issa. Din l-akbar sfida li tim bħalkom jekk tintina mill-kampjonat nazzjonali amatorjali ser ikollu matul dan l-istaġun f'dan il-kampjonat. Hija sfida kbira, jew net inti il-players li kellek miegħek fil-Michel League tintaqa' magħhom tara jistgħu x'forsi jagħmluha fil-Challenge League ikun hemm players li jgħidulek huma stess li jisma' ma naħsibx li jiena ħajkolli nagħmilha jkollok players li forsi naqra kbar fl-età qatt ma labu forsi f'dik il-diviżjoni, allura jkollok xi players li jiddropjawlek. Meta jiddropjawlek il-players se tiġġib il-players adattati għal Challenge League li tittamel homework tajjeb u trid timxi dejjem skont il-budget li jkollok. Ġifieri inti ma tistax tara dis-sena biss, tagħmel forsi affarijiet kbar li forsi ma tistax tagħmilhom. U s-sena ta' wara jkollok il-problemi li tispiċċa tibda l-istaġun budget li jkun diġà bil-minus. Inti trid tispiċċa l-istaġun għall-inqas. Equal li tispiċċa li m'għandekx għax tħabber rasek biex taġġeb taħdem bil-budget li jkollok, taħdem bil-għal, bħal tagħna li l-uniqas minn diviżjoni iktar naqra toġeħ ta' ras. M'għandniex budget li nistgħu ngħidu isma' nistgħu nagħmlu affarijiet kbar, bil-budget li jkollok taħdem, però flimkien ma' Robert Farrugia, l-President, u l-Kumitat ħdimna bil-għal biex ikonna tim kompetittiv biex nibdew il-lik aħna ngħidu isma' nistgħu nagħdu sfida lil kulħadd u nistgħu wkoll forsi nlaħqu kif ġa tkellimt fl-intervent li ieħor diffiċli, imma mhux impossibbli li tħolmu sitta u serraħ moħħok mal-ar kif kellem tajjeb Erik. Kienu punt il-bot li jieħdlu sitta, li tiġihom ħażin li salvaw fl-aħħar logħba, ġifieri dak huwa l-lik tal-First Division, naħseb Erik jista' jitkellem ħafna iktar għax ilu inti f'da diviżjoni ħafna, ġifieri trid tisserraħ moħħok mal-ajr, issib saqajk f'diviżjoni li għalini hija ġdida u timxi minn hemmhekk. Mela, Roberto, qabel ma mmorru l-kummenti finali min-naħa ta' Josef, għax naf kolli tħallina, mhux jekk għandek forsi xi domanda inizjali għal xi ħadd mill-panel tagħna, jekk jogħġbok. Jiena forsi l-mistoqsija li nħobb insaqsi ovvjament fil-kuntest dan il-kampjonat hija kemm jalaw fit-tul il-klabs anke bl-akkwisti li jagħmlu vis-à-vis ovvjament xi proġetti jkollhom ippjanati, ġifieri tisma' klabs li l-ambizzjoni tagħhom hija li jisfidaw għall-promozzjoni għall-kampjonat Premier u ovvjament nafu l-qabża fil-kwalità li hemm mill-kampjonat Challenge għal dak tal-Premier. U mbagħad ovvjament anke dawk it-timijiet li forsi m'għandhomx dak il-livell biex jisfidaw għall-promozzjoni u lan tagħhom kif semmew sħabi hawnhekk huwa l-ewwel net isalvaw u jkunu l-bot kemm jista' jkun mir-relegazzjoni. Naħseb tajjeb li għandna l-Neville hawnhekk insellimlu ħabib tiegħi bħala coach u anke Josef għamil perjodu l-ospazzjoni nikkowċjah fil-swieqi. Forsi kif jagħmlu l-akkwisti daw il-klass fis-sens iġibu plejer għal staġun wieħed jew inkella qed iġibu plejer biex ovvjament jibqa' hemmhekk li ta' 4-5 snin. Tibdinti Josef. Kif trid? Le aħna minn naħa tagħna fimni l-akkwisti li nagħmlu nippruvaw nagħmluhom li fit-tul mhux ġi sena u tellaq. Tifhem mill-plejers tas-sena l-oħra żammejna jisu 20 players. Okay? Ma kinux ix-xewqa tagħna li ħafna minnhom imma raw li forsi l-opportunità tagħhom tkun diffiċli biex ikunu dejjem first 11 allura jġibu opportunità oħra. Dis-sena ħdem iktar bil-għaqal għas-sena l-oħra, Josef kien bija sena l-oħra u jafjem domna biex għamilna it-tim. Tipprova taħdem mhux sena kien jisek mhux qed tippjana xejn. Għall-inqas sentej tlieta, ġu meta tġib plejer ġibu jew għal sentej jew għal tlieta. Aħna plejers li ġibna provajna nagħmlu kif qal tajjeb Josef ikollok plejers żgħażagħ, aħna għandna 4-5 under 19s, inkluż anke l-barranin li għadhom minnhom għadhom minors, okay? Rajna l-potenzjal tagħhom li daw jistgħu fiċ-Challenge League. Għandna plejers u mbagħad esperjenza nsemmi Tyron Farrugia, jiġifieri ikollok dik it-taħlita mbagħad timxi. U tipprova li sena wara sena tibni fuq it-tajjeb li jkollok u tirranġa ftit fejn tista'. Min-naħa tagħna ridna nirranġaw iktar
għax diviżjoni naqra iktar diffiċli allura bil-forsi bdejna nagħmlu rtokki naqra ikbar. Josef? Aħna minna tagħna ma tantx ġibna players ġifieri li hemm tfal li talgħu minn nurseries. Li għamilna dis-sena tajna kontratt il xi 5 players li hemm qed naħsbu għat-tul ukoll. Basikament dik li qed nagħmlu bħalissa fokajna fuq players li talgħin u tajnihom kontratt għall-ewwel darba. Sewa wis, Josef, l-aħħar messaġġ li forsi tixtieq tagħti sew minn segwina kif ukoll il-parti ta' Pjeta Hotspurs forsi qegħdin jaraw il-programm tagħna llejla. Ovvjament nħeġġeġ is-supporters ta' Pjeta jitalaw jagħtu s-support tagħhom kull logħba. Support huwa importanti ħafna naħseb jiena. Sfortunatament ma tantx għadhom jitaraw ħafna nies il-ground li hija ħasra għax kull player ikollu bżonn dak is-support waraħ u fl-aħħar mill-aħħar ikun hemm atmosfera sabiħa. Tajjeb wis, mela, min-naħa ta' Josef nirringrazzjawk tal-li dħalt magħna llejla, il-Neville, il-Erik u l-Roberto ser narawhom fit-tielet parti ta' dan il-programm għaliex issa għandna waqfa qasira ta' reklami mbagħad se jkollna l-intervista li għamilna lill-uffiċjal għal-relazzjonijiet pubbliċi ta' Tanxin Rainbow Neil Portelli iktar kmieni din il-ġimgħa fit-tieni parti tal-programm qabel mbagħad nidħlu biex inkomplu live flimkien mal-mistednin tagħna u sew il-mistednin residenti kif ukoll il-mistednin l-oħra. Ibqgħu magħna botta u risposta ikompli wara dawn. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok missierek jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Trattanti tal-futbol reġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk fil-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq id-diversi pjattaformi tan-Nintendo għal €65 u tal-PlayStation għal €75. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Bilkirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux mid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Insellulkom għal din il-parti tal-programm botta u risposta fejn ser inkomplu niddiskutu l-POV Challenge League u maħna issa għanna l-uffiċjal għal relazzjonijiet pubbliċi ta' Talxin Rainbows Nick Portelli di l-ewwel nett nsellilek u nirringrazzjak tal-li l-lejla oġbok tina għatmana din il-recording. Nirringrazzjalkom L-ewwel tal-istadina fissam il-klab, nirringrazzjalkom. U wkoll ta' pjaċir tagħna nippruvaw kemm nistgħu ninvolvu clubs f'dawn il-programmi tagħna. L-ewwel domanda xtaqt insaqsi biex niftħu wkoll il-petizzjoni miegħek. L-ambizzjonijiet għandkom dis-sena ta' xi Rainbows wara li s-sena li għaddiet verament ġejtu viċin illi takkwistaw post fil-playoffs. Mux sa' tundur mal-lewż, għan ambizzjonat huma ovvjament illi nġu promossi l-ura l-Premier League. Tarxin mill-meta konna tlajna l-ura fil-Premier fl-0809, 0809, 0708, 0809 kien l-ewwel staġun Premier għamilna rantru ta' 13 sena fej anka kan hemm snin konna wieħed mit-timijiet ta' fuq dejjem fi klassifika. Mbagħad ovvjament kien hemm il-famuż u għafatt nistax tgħid li konna salvajna bil-Covid. Sewa, mbagħad ovvjament kellna staġuni oħra Premier, mbagħad dan ħajkun it-tielet staġun Premier. Ekku, s-sena l-ħra wasanna viċin il-playoffs. Issa ta' qabel konna letteralment Antonello kważi tlajna. Ta' konna mal-pjeta, tnejn b'xej, u fl-aħħar kwarta, laqqas kwarta, fl-aħħar 5 minuti, konna ġejna dra mal-pjeta u tlifna promozzjoni punt. Iżda ovvjament aħna l-ambizzjoni tagħna huwa dejjem illi nkunu at the highest post fil-Premier u mhux għax jiena uffiċjal ta' ħaltarxin imma ħaltarxin naħseb huwa tim illi stabilizzana qaruhu bħala tim u jgħat mill-ħajjar ta' Malta. Ovvjament orajt li t-tielet sena Premier imma dejjem konna hemmhekk, fimt mhux li tipo mid-table u tgħid li salva dejjem ridna nitilgħu there and then. Ovvjament l-ambizzjoni tagħna huwa li nerġgħu nitilgħu. Esattament fil-fema tiegħi anke naħseb f'dawk it-13 sena li għamiltu Premier ġibtu kol riżultati kredibbli fosthom anki rebħit ma' timijiet kbar, semifinali ta' trofi voldiri. Ta' trofi darbtej konna tlajna kontra Slima kontra Ormi u fl-istess sena li konna kontra Ormi kien hemm tazza tal-mit-sena tal-lig, ma nafx tiftakru ix. Eżattament, tiftakru. Konna tlajna kontra l-belt dakinhar. Ta' tqis il-kampanja kmusti li għamiltu dan is-sajf. Sodisfat biżżejjed bil-ħidma li għamiltu? Kienet kampanja akwisti non-stop nista' ngħidilhax. Grazzi għat-team manager tagħna John Vella, l-coach Jack, it-tmexxija kollha. Kienet kampanja akwisti sabiħa. Ovvjament, tgħidli ir-riżultati għadna ma rajniex, ovvjax li kadu ma bidix. U forsi l-friendlies, kien hemm xi friendlies li forsi tgħid stajna konna ħjari u konna tajjeb imma still friendlies jiena jien personali u naħsebu ħafna bħal friendlies ma tiġġu dabbax fuqhom. Friendlies huma fejn inti għandek il-coach għax ġament friendlies tara. L-ewwel ħaf mod, it-tieni ħaf ibiddillek it-tim il-coach ħalli ovvjament joltera u jkun jista' jikkrea affarijiet ġodda. Bħala kampanja kwisti nemmen illi kienet kampanja kwisti tajba ħafna, sens hemm ismijiet illi daw stabilita ħafna fil-futbol Malti, speċjalment fil-Premier League, u għed ngħidu bħal barrani semmi għandna l-Bojan Kaljevic, għandek imbagħad akkusti bħal Peter Paul Sammut u Peter Xwira bil-tnejn li huma kienu semifinalisti ma marsax lok is-sena l-oħra fit-trofi. Bad għandek bħal Siraj li lab kemm il-darba fil-Premier, għandek il-Steve Brezzina li għal darba oħra konferma jneħ magħna. U l-istana kien diġa maħna Steve Brezzina ngħidu għandu karriera sabiħa, kellu karriera sabiħa mal-belt. Ġifieri, u ovvjament skwadra li għandek it-talent ma skwadra żagħżugħa u naħseb li tikkombina flimkien. Mela, inti l-ewwel semmejt ukoll illi lan tagħkom huwa l-promozzjoni. Hemm forsi xi tim avversarju li qed iħassibkom, ispeċi da jista' jkun l-ikbar teddida tagħna.
minn dak Ma kollu li għandek ngħidlek, ħames fil-logħbi ta' ħbiberija? jiena nemmen ħaġa, il-futbol m'hemmx dak it-tim li tgħid. kull- Kulħadd irid imur għall-premju finali, sa premju finali huwa promozzjoni fil-każ tagħna. Irrelevanti hux l-ewwel jew t-tieni. Jien nemmen anzi illi l-iktar tim illi tkun qed tibża minnu huwa l-iktar tim illi tispiċċa forsi tirbaħlu faċli. Għaġrament l-inqas tim li tkun qed tibża minnu huwa l-iktar tim li jtik logħba. Daw ġraw, ġifieri ġraw fuq livelli internazzjonali, ġifieri timijiet kbar. Ma nemmenx li mhux se ngħidlek ismem dak it-tim hekk u dak it-tim hekk għax kulħadd at the end of the day relevanti xan fuq il-karta li jiġri f'dak id-9 minuta li għattu. Ġifieri, jekk f'dawk id-9 minuta tkun off day u tkun kif qed ngħidu kontra tim ta' klassifika, it-tlet punti tlifthom u ċikku briku bqajt. Iżda nemmen illi hemm timijiet u ġifieri illi għadin is-settija għadin armati, ġifieri kellhom kompanija kwisti sabiħa wkoll. Fosthom minnhom Zabbar u Zabbar jiġifieri semmew ħafna. Għad islejt illi kien hemm kompanija kwisti, kellhom kompanija kwisti tajba ħafna. Ma kif qed ngħidlek ovvjament, mbagħad ikollok tim il-banda l-oħra li jkun armat biż-żgħażagħ u ġeneralment kapaċi jtik logħba aħjar mit-tim illi tkun qed tibża iktar minnu. Roberto, għandek forsi xi domanda l-Nil? Jena manka mill-esperienza tiegħi xtaqt nistaqsih domanda għal qed nisma' ovvjament l-ambizzjoni li għandu l-klabb ta' Ħaltarixin li dis-sena jisfida l-promozzjoni u l-istaġun li ġej, ġieli mhux dan li ħajibda ma tas-sena ta' wara ikunu fil-Premier. Però Nil, naraw ħafna timijiet li mit-Challenge League jagħtu sfida u jirbħu għal promozzjoni, però mbagħad kemm għandkom pjanijiet sostenibbli biex tibqgħu hemmhekk u mhux tagħmlu staġun u terġgħu tispiċċaw relegati u terġgħu tibdew kollox from scratch. Anka finanzjarjament qed nitkellem sewwa. Eżatt, naħseb li waħda mill-iktar punti importanti. Le aħna bħala klabb ovvjament Lantana huwa li nitilgħu nerġgħu nistabilizzaw ruħna fil-Premier. Issa bħala affarijiet bħala sostenibilità aħna Lantana huwa li xi darba bħala clubs mhux aħna biss ġifieri clubs kollha illi toħroġ dil-famuża commercialization tal-clubs ta' Malta. Sej kont tista' kommerċjalizza l-premises u ovvjament ħafna clubs inkluż aħna niġu sostenibbli mill-inkam tagħna stess. Iżda le hemm proġett ġifieri mhux qiegħed fuq proġett ta' sena u jew sentej, hemm proġett fit-tul. Infatti anka bħala anka ġifieri involuti anka tmexxija li hemm bħalissa bħala staff kollox. Ovvjament imbagħad tittara l-andament. Xikun, iżda li hemm proġett illi kif qedna mhux illi nitilgħu fimtu nerġa' lura back to square one terġa' tinżel terġa' toqgħod hemm fil-Premier bla bla. Le hemm ħsieb illi nitilgħu u nerġgħu lura Ħaltarxin kif konna qabel within the 13 years. Ovvjament subject għalli jista' jinqala dejjem dawn l-affarijiet. U issa għandi domanda jien lilek għalik Roberto. Tattikament x'nistgħu nistennew minn timijiet immexxi minn Jacques Cherry illi ħajkun qiegħed imexxi għal din is-sena t-tim ta' Taxi Rainbows. Jena minna għak nsellem il-ġak huwa ħabib antik tiegħi, ma minna korsijiet tal-coaching flimkien, konna wkoll avversarji meta u kien ma' Pembroke. Jena kont ma' ħalax u konna t-nġid tnejn li aħna għal-promozzjoni, ġviri ġak huwa ħabib tiegħi kbir, kumrazzjoni tqajt miegħu matul l-istaġun li għadda u tkellimna xi ftit fuq kif sejjer ma' Ħaltarxin, eċċetera. Lejna l-istanajt fuq ġak huwa coach preparat ħafna, jagħmel xogħol u sal-inqas dettal, ġi naħseb Ħaltarxin għamlu akkwistajb ħafna meta ħatru lilu fil-kariga ta' coach. Ovvjament Jack ħobb il-logħba moderna, anka u kien jilab fit-2 diviżjoni, anka fl-ewwel diviżjoni l-antika. Huwa coach li ħobb il-logħba moderna, ħobb it-tim kollu l-possess tal-ballun, jibda from the back kif jgħidu l-Ingliżi, ġi naħseb li Ħaltarxin nistgħu nipprevedu li ħajlabu t-tip ta' logħba ta' possess, logħba li jibdew minn wara
U bħala formazzjoni tattika mill-aħħar ovvjament inkontri li kelli kontra Ġak, niftakar il Ġak jħobb juża ħafna l-4-2-3-1 bħala formation, però ovvjament minn dakinhar jaf l-affarijiet inbidlu u I stand to be corrected. Però all in all naħseb li bħal tarxin ħajkunu tieni la futbol pożittiv. Naf li Ġak huwa coach ambizzjuż ukoll apparti ovvjament li huwa coach preparat u naħseb li fl-aħħar mill-aħħar Ġak ħajnexxielu jibni tim biex jiċċellinġa l-promozzjoni għall Premier Division. Finalment, Neil, għandek xi messaġġ għall partitarji Tarxiniżi li forsi lejla inaqdu magħna biex isegwu dal-programm jekk jogħġbok? Il-messaġġ li l-partner ta' xini żwiet li jibqgħu dejjem wara t-timu. Relevanti da ġifieri triqija twila, ġifieri jaf jekk tirtan ovvjament wara jitla da xi top x'imkien ħassi, xi żelqa ħadieħu. Ġifieri Nafu da kemm kampjonat diffiċli il-challenge league. challenge league huwa filli qiegħed fuq filli spiċċajt eżempju s-seba' post xi żelqa x'imkien kulħadd jaf jispiċċaj laqgħat. Iżda apparti mill-partitari tal-tarxin, partitari in ġenerali tal-futbol Malti. Naraw l-tendenza hija remota l-ground u kollox. Ovvjament għandek ċertu tmiet li ħajspikkaw fuq kulħadd bħala partitari, iżda nemmen illi tajjeb illi nagħtu s-support lil timijiet li nissapportjaw. Roberto qed jgħid kien coach, mhux hekk naqblu. Ġifieri tafx qed ngħid illi tħares l-stand u ma ssibx nies. U mbagħad Onestament Nili, ġifieri kont nara stramba meta jkun hemm ftit nies. mbagħad l-ironija hija meta mbagħad tiftaħ is-social media u tara l-kulħadd jaqlalek. Merra da jaqlak ġifieri jgħajrek sistem oħra. Meta da laqqas biss ikun segwa l-logħba jew segwa l-andament tal-partita ġastra l-iskor bum daqshekk mela ftaħna storja. Jien nemmen illi hemm bżonn in-nies iktar jitilgħu il-ground, anke il-ground huwa sabiħ, ġifieri huwa atmosfera. Jien ngħid għalija, se ngħid li veru, jiena bħal uffiċjal u kollox, imma kollok l-eżempju logħba ssibtu nofsinhar, jew ħadd nofsinhar. Hija sabiħa wkoll fix-xitwa hija tipo ta' ħarġa. Fimt jekk inqos imma naħseb illi hemm bżonn iktar ta' Jiena Nil, punt wieħed u ma nikkummentax iżjed, jiena ġifieri meta bdejt nikkowċa jien, konna nilagħbu fid-9 ta' filgħodu. Jiġifieri da fis-7:30 il-plejers jridu jiltaqgħu dak iż-żmien is-centenary, 3/4 minnhom għadhom raqdin, ġifieri immaġina ġieli l-logħob il-ħadd filgħodu, s-sibt joħorġulek għal xejn tgħidilhom il-plejers. dik ver. U dal-affarijiet, ġifieri llum l-affarijiet naħseb li tjiebu ħafna anke l-ħinijiet tal-logħob, eccetera. Però fl-aħħar mill-aħħar is-supporters għandhom japprezzaw l-isforzi u s-sagrifiċċji li jagħmlu kemm il-membri tal-kumitat, kemm il-coaching staff u kemm il-players. U minn hemmhekk forsi jibdew jirrealizzaw kemm huwa ta' sagrifiċċju li tkun involut fi klabb tal-futbol. Għalkemm il-klabbs tal-futbol huma amateurs, huma tad-dilettanti, aħna nagħmluhom bħala hobby, però xorta hemm element qawwi ta' sagrifiċċju. U dan għandu jiġi apprezzat. Inżid ma lettet inti l-element ta' sagrifiċċju, aħna bħala kumitat kif qed ngħidu. Huwa aħna bħala membri kollha tal-kumitat huma volontarji, jiġri bħalna u nista' ngħidlek kważi 100% tal-kumitati kollha. Ġifieri apparti minn hekk kif qed jgħid Roberto, il-ħsieb, il-loġistika wara il-mod ta' kif ħadd qassam finanzjarjament l-istaġun, inti da mhux imkien tiġib il-flus titħallas, eċetera, ġifieri attivitajiet da klabb jieħu ħafna ħin, ħafna ħin. Min jaħseb illi tfaqqasu bajk bnejti minn żil tal-lob, eċetera. Hija loġistika u ġieħ U bla dubju mhijiex faċli. Rid kollu wkoll sens ta' commitment. Laqqas xejn, jew kulħadd iddirezzjonat fuq xogħlu u mmexxu. Grazzi ħafna Neil. Grazzi lilkom. Il-programm ikompli wara din il-waqfa qasira ta' reklami. Ibqgħu magħna.
Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Dilettanti tal-futbol, reġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk fil-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq diversi pjattaformi tan-Nintendo għal €65 u tal-PlayStation għal €75. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux mid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Malura t-telet parti tal-programm bottaw risposta il-produzzjoni ta' diskussjoni sni u analiżi sportiva illi l-Kamra Sportiva tella b'mod tista' regolari matul dan l-istaġun il-lejla flimkien miegħi u mal-mistieden residenti Roberto De Brincat għandna lill-coach ta' Msida St. Joseph Neville Gallia u lill-membru tal-Kumitat Eric Farrugia nfakrukom illi intom tistgħu wkoll tgħaddu l-intervent tagħkom billi tħallulna messaġġ fis-sezzjoni li għandna miftuħa ma' dina miftuħa wkoll ma' dina il-bandira. Ma nafx il-panel kienet qed tisma' l-intervista ta' Nil qabel ma mmorru għal punt tattiku. Mux forse għandkom xi kummenti għal dak li għalilna l-uffiċjal ta' bħal tarxin. Neville Eric. Minna tiegħi ma stajx nisimgħu xejn, ma nistamax. Neville minn tix qed nistama'. Mela minna tiegħi ma smajtux, ma nnexxilix nisimgħu. Naħseb kien hemm xi ħaġa ma nafx Erik kellux l-istess problema. Mela, jidher li minna ħatana jidher li kellna kollox sew però ma jimpurtax. Nitċekkjaw issa iżjed tard mbagħad fil-każ l-intervista nerġgħu nittorreġuha għal meta nġib x'intellgħu fuq YouTube. Mela, immorru għall-introduzzjoni tal-Rock Narimis u mbagħad inħalli fidej Roberto biex jitina il-punt tattiku. Roberto fidejk. Kif semmejt l-ewwel, ovvjament mill-aspett tattiku u tekniku wkoll jiena nistenna li f'dan il-kampjonat naraw wuċuħ żgħażagħ, wuċuħ li ovvjament bħalma semmew anke l-mistiedna tagħna jistgħu jkunu telgħu minn nurseries rispettivi biex jiksbu l-ewwel esperjenza tagħhom jew inkella jkomplu jżidu l-esperjenza tagħhom
fl-ewwel tim tal-klabb tagħhom. Ovvjament kull coach, u hekk għandna Neville li huwa coach, għandu l-filosofija tiegħu, għandu l-mentalità tiegħu, minn coach għal ieħor dawn l-aspetti jvarjaw. Però jiena ovvjament bniedem li nsegwi l-futbol nara coaches li jatwaw tattika kemm li jilagħbu bil-back four u anke bil-back three li fl-aħħar snin li ġiet ħafna moda nsejħula hekk li wieħed jilgħab bil-back three. U nistenna li dawn il-klabs għalkemm ovvjament huwa kampjonat bilanċjat ħafna, però ikonna logħob interessanti, logħob miftuħ, logħob li jipproduċi ċertu ammont ta' goals ukoll. Ovvjament jagħmel il-kampjonat wieħed isbaħ. Nistenna li l-timijiet jilagħbu futbol pożittiv, mhux futbol kemm xejn medjokri. Ovvjament l-aspett fiżiku għalkemm hawnhekk qed nitkellmu fuq kampjonat ta' dilettanti huwa importanti ħafna bħalma jaf kulħadd. L-aspett fiżiku jista' jrebbek jew telfek logħba u anke kampjonat fl-aħħar mill-aħħar. Allura m'għandix dubju li coach bħal Neville u anke l-coaches l-oħra li ħajkunu jieħdu sehem f'dan il-kampjonat jippreparaw lit-tim tagħhom mill-aspett kemm fiżiku, kemm tattiku u anke mentali, għax l-aspett mentali huwa importanti ħafna, speċjalment ma' players li jilagħbu l-logħba tal-futbol bħala passatemp fl-aħħar mill-aħħar. Ovvjament nisperaw li jkollna kampjonat interessanti u jkollna logħob li ovvjament juru futbol tajjeb u futbol pożittiv. Grazzi Roberto għal dan l-intervent tattiku. Nitkellmu issa fuq il-format ta' dan il-kampjonat illi ser ikun kif ħanukom din il-grafika hawnhekk. Mela, il-kampjonat Biovi Challenge din is-sena se jkun ifformat minn 16 tim fejn fl-ewwel fażi kulħadd irtira kontra kulħadd. Dan ifisser li għandna 15 il-programm. Wara din il-fażi l-ewwel sitta jikkwalifikaw għall-pool tal-promozzjoni u l-ħarafra jikkontendu il-pool kontra relegazzjoni. L-ewwel żewġ timijiet klassifikati fil-pool tal-promozzjoni jilagħbu fil-kampjonat Biovi Premier tas-sena d-dieħla fil-waqt li l-aħħar 4 timijiet jinżlu fl-Easybet Kampjonat Nazzjonali Amatorjali tal-istaġun 24-25. Taħsbu li il-mod kif din is-sena ħajtlaq il-kampjonat huwa mod ġust minkejja l-fatt li dan huwa format temporanju, Erik tibda inti u mbagħad nisimgħu ta' Neville u għalfejn le ma naħdux ukoll xi kummenti minn Roberto fuq dan il-lat. Nittixel il-mikrofonu, Erik. Erik, tritixel il-mikrofonu. Issa tisimgħuni? Iva, Mela, jiena wieħed milli qatt ma qbilt li kampjonatu kif inhu jinqasam u 6 jmorru għalihom, 10 jmorru għalihom. Is-sena l-oħra sfortunatament ġew relegati 6 timijiet. Jiġifieri dawk il-klabs li jinqataw l-ewwel round illi round robin li jintlaq. U jkollok għandna ta' ħażina fir-round, din round tinqasam 10 u jaqgħu 6 minnhom kienet tempi aħna ġejna seba' mill-aħħar jiġifieri punt żammejna filli kellna punt biex immorru mal-ewwel 6 u salvajna punt għax tilfet San Ġorġ. Issa dis-sena jaqgħu 4 flok 6. Jalla l-qoddim jien għalija li sbaħlik ikun b'żewġ rounds. Dak kien jitlab hekk ftit kampjonati bħal tagħna li joqogħdu jinqasmu 6 u 10. Jien għalija personali qatt ma qbilt magħhom issa naqbel. Issa l-importanti li jkun li fl-ewwel round robin, l-ewwel wieħed, l-ewwel 4-5 logħbiet ħataqbad u moħħok jaħdem biex tħares wara ta' warajk għax biex erba'. Ġifieri tittoqgħod ħafna attent il-bidu tal-kampjonat kif saru. Ġifieri ħadda ħażin għandek titabil. Jekk tibda tajb ovvjament tmur mal-ewwel 6
u sarraħ mtetina ħanibqgħu neksbu jew inkella nipponta jekk jiġi ċans li nikkompeti fil-kampjonat Premier. Jiena ngħid waħda, jekk ma tkunx preparat għal kampjonat Premier, aħjar tibqa' fid-diviżjoni. Ma nridx niġi miftijem ħażin, jekk ma tkunx saħtek kemm bħala amministrazzjoni, kemm bħala klabb, ma ġili jitilgħu jagħmlu l staġun reġgħu dik ma tantx jeħel tilej klabs. Però jiena naqbel li kif hija il-format jalla ftik l-aħħar wieħed li bħala staġun li jinqasmu. Jiena ħana laqgħu ġifieri, jiena jabżewx rounds. Kif għarna l-inqasam issa ġiet kif ġiet fil-nasu timijiet. Pero naħseb li jabżewx il-fużax. Sewa wis, Neville. Naqbel eżattament ma kif qal Erik li huwa sabiħ telab żewġ rounds u ma jkunx hemm sim ta' timijiet. Huwa importanti jekk kif jekk dak li jkun ġeħ ċans li jmur Premier ħajjieħdu. Imma tittara li inti mhux mort Premier wara sena ġajt waqajt bil-problemi kollha li ġib maħ regazzjoni. Ġifieri aħna wkoll li mill ċert lajna challenge ukoll issib ċertu affert li jkunu bsin. Għasab wara li mbatt minn challenge mur Premier li l-qabżija ħafna kbar. Ġifieri inti klabb titħallih jeżisti, ma tistax forsi tagħmel ġennata ta' sena li tgħid ismejja all right, jekk ma ta' qoddim tipprova tieħu ċans li titla'. Imma ma tistax tagħmel affarijiet iktar milli tista' fil-budget tiegħek. Dejjem timxi mal-budget ħalli il-klabb kif nerġa' ngħid ħalli jeżisti. Jiena personalment bħajt aħna sorpris Roberto li dis-sena ħarġa jkollna Championship pool u l-relegation pool. Stennejt li jkun kampjonat fuq ġiex rounds, vera li forsi n-numru huwa kbir, ma jiena fil-fema tiegħi naħseb li setgħu żammihom jilagħbu round wieħed għaliex wara kollox kważi xorta it-tliet il-logħba ħadd ilagħbhom, x'taħseb? Kull format fih tajjeb u l-ħażin tiegħu, ġifieri jiena kkoċjajt kemm fil-format fejn id-diviżjoni kienet maqsuma f'żewġ sezzjonijiet u kemm f'kampjonat wieħed, ġifieri it-tnejn fihom u t-tnejn fil-ħażin tagħhom. Forsi il-vantaġġ li fih il-format li bih ħajintlab dan il-kampjonat huwa li ovvjament bit-timijiet li jinqasmu ħajkun hemm iktar interess u forsi anke il-motivazzjoni tat-timijiet tibqa' hemmhekk sal-aħħar għax ovvjament l-inċertezza ħatkun akbar għat-timijiet kollha, bid-differenza bda jkollok kampjonat fejn kulħadd jilgħab kontra xulxin fuq żewġ rounds, dawk it-timijiet li jserħu rashom mir-relegazzjoni forsi kemm xejn kmieni u m'għandhom l-ebda ambizzjoni u laqqas potenzjoni li jisfidaw għall-promozzjoni hemmhekk kapaċi jkun hemm nuqqas ta' motivazzjoni. Jiġifieri jiena fl-opinjoni tiegħi ovvjament għat-timijiet ħatkun aktar diffiċli kemm ħajġiet tal-promozzjoni u kemm minn ħajsib ruħu fir-relegation pool. Però naħseb li ħajkun fattur ta' aktar interess u anke fattur li kull klabb u kull tim iżomm ruħu preparat sal-aħħar logħba tal-kampjonat. Finalment, Neville, Erik, għandkom xi messaġġ tgħaddu lis-segwaċi tal-programm tagħna llejla kif ukoll il-partitarji tat-tim rispettiv tagħkom jekk jogħġobkom? Kif qal Josef iktar qabel, li kien magħna iktar qabel, huwa sabiħ li tmur il-ground tara l-ispettaturi għax il-logħba mingħajr supporters kun naqra logħba mhux medjokri bħala futbol, imma meta inti mort fil-ground u rajt is-supporters warajk mingħajr ma trid ikollok aktar inċentiv biex tilab. Qed tifhem nappella lil supporter ta' kull timijiet li kemm jista' jkun naraw in-numru ta' partitarji jerġa' jkun naqra numru rispettabbli. Erik? Nabba kif qasir Neville il-klabs jagħmlu sagrifiċċji kbar kemm biex jitellaw it-tim, biex jagħmlu l-akkwisti, biex jimexxu l-klabb, hemm sagrifiċċji kbar. U llum l-andament bħala mod amministrattiv kif jaħdem ħafna mill nafjen hemm iktar biex ngħidlek burokrazija u garanziji hemm ħafna affarijiet li llum dalu u klabb jagħmel sagrifiċċji kbar. Jiena nappella
aħna l-klabba tal-Marsa bħala supporters ma tantx aħna neqsin. Aħna bħala supporters huma passjonati ħafna jiġu l-ground jagħtu s-support. Dis-sena naħseb illi ħajjiġu għax forsi bħala setup qegħdin naqra aħjar mis-sena l-oħra. Nispera li kull tim, kull supporter li jħobb il-futbol Malti, speċjalment il-Challenge League, għax il-Challenge League huwa kampjonat mill-isbaħ. Jiena huwa sabiħ, però Challenge League tant hemm bilanċ tant imrows il-lob ta' forsi xogħlieta li forsi ġi kun naqra gof. Huwa sabiħ ħafna illi ma jċedux pulsier, jiġifieri huwa immen sabiħ. Però jien appella supporters biex jattendu għax Challenge League huwa kampjonat mill-isbaħ dejjem jiena żmien hawnhekk aħna issa nappella biex jiġu. Is-supporters tagħna ġifieri dejjem ġew aħna dejjem kienu warajna u nasab anke dissa jkunu warajna. Mela, grazzi l-Neville, l-Erik u l-Roberto tal-lejla naqdu magħna l dan il-programm, grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna. Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence, mabsutu għedkom biex tużaw il-servizzi tagħhom ħalli eventualment ukoll kun qegħdin tgħinu lilna nkomplu ntellaw diversi programmi ta' kontenut illi interessanti ukoll qed ikollna. Infakkurkom ukoll illi dan il-programm sa għada filgħodu ikun qiegħed disponibbli fuq il-YouTube channel, jekk mhux illejla issibuh għada filgħodu, inħeġġixkom biex tidħlu hemmhekk ukoll nafsu fuq dik is-subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi nkunu ħedġek forsi ma tilqux live tkun tistgħu tarawna film, hemm ukoll il-videos kollha li pratikament inna noħorġu mill-2020 law voldiri għandkom ukoll ħafna xtaraw fl-arkivju tagħna fuq YouTube. Botta u risposta jirritorna il-ġimgħa d-dieħla fejn din id-darba se nkunu qegħdin niddiskutu l-kampjonat POV Premier League biss il-programm tagħna bħala kamra sportiva li jmiss huwa għada fis-sitta mal-announcer tagħna Lorjana Brinkat li hemm qiegħed tkun qiegħda tikom naqra rendi kont ta' xi programmi se jkollna fil-ġimgħa li ġejja. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jien Antonio Lobela ma tfadalli xejn x'ngħidilkom ħlief grazzi tal-kontu magħna u l-lejl it-tajjeb. Thank you. Botta u risposta ġim wassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence.